som il-mantijiet fuq natek jem dejjem żomm. L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna u jarawna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Għadna kam kantajna innu tal-Madonna wieħed mill-tant u tant innijiet għax illum il-Knisja tfakkarna f'mument tal-ġrajja ta' Marija. Illum tfakkarna fil-preżentazzjoni tal-Verġni Marija fit-Tempju ta' Ġerusalem. Il-preżentazzjoni. Hemmhekk għandna artal għandu x-xema mixewla qudiemu, għalhekk xeħilna x-xema. Dak huwa artal tal-preżentazzjoni Marija sant kif nisimgħu fl-omelija. Biex inkunu denji nitolbu l-mulejjejna u jaħfrilna. Se nofru qudiesa għar-Ruħ Kelinu u Ġorġja Żammit. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet minn tagħna u nitolbu l-mulej jaħfirhomna. Inti triq li twassalna għalant Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna b'nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej, qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni imqazza Marija. Aħna u niċċelebraw it-tifkira glorjusa tagħha. Bit-talb tagħha għamel li aħna wkoll nieħdu bħala mill-milja tal-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfex fil-Ena bint Sion għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kottra kbira ta' ġnus jingħaqdu dakinhar mal-mulej u huma jkunu il-poplu tiegħi. U jiena nammar f'nofsok, imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċ tibatni għandek. U l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu skiet quddiem il-mulej intom il-ħajjin il-kol għastembaħ mill-amara imqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ħin jaqend Verġni Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-Missier Etern. Ħin jaqend Verġni Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-Missier Etern. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħli ħinja. Ħinja jgħid Verġni Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-Missier Etern għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddiż hu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Ħin jgħid Verġni Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-Missier Etern. U wera il-qawwa tad-drijow xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom, niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wollaġ kejknejn, mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-unja bagħthom il-barra b'xejn. Ħin jgħid Verġni Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-Missier Etern. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wieħed lill-missirijiet Nabris Abraham u nislu għal dejjem. Ħin jgħid Verġni Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-Missier Etern. Alleluja,
Alleluja, Alleluja. Hinja dawk li jisimmu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien kif kien għadu qiegħed ikellem lin-nies, ġew ommu u ħutu waqfu barra fiċċew u kellmuh u xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin barra ifittxu li jikellmuk. Iżda hu wieġeb lil dak li kellmu u qallu: Min hi ommi? Min huma ħuti? Imbagħad mett idu lejn id-dixxipli tiegħu u qal: Dawn araw huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet dak hija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. Ilek Kristu bitta. Mena kif qedna fil-bidu tal-Qudiesa, illum il-Knisja hekk fost il-ħafna mumenti tal-ħajja tal-Madonna, dan il-mument tal-lum ħan niftakru fil-preżentazzjoni tagħha lill-Alla. Imma skont il-Lut, Alla tagħhom kien fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Mena il-preżentazzjoni ta' Marija minn omma u missiera saret fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Ħan nispjegaw bil-mod. L-ewwel nett, din il-festa u qabel ta' qabel t-twelid m'għandna xejn fil-Bibja tal-Madonna xejn. L-ewwel darba li nisemgħu bil-Bibja fil-Madonna fil-Bibja fl-Iskrittura it-tħabbira tal-Anġlu meta kellha 15-il sena. Imma nafu minn kitbiet oħra, nafu dawn affarijiet li qegħdin nitkellmu dwarhom. Pereżempju, nafu minn x'kien jismu missier il-Madonna u x'kien jisimha omma Ann. Minn dawn il-kotba nafu Ġwakkin u Anna. Nafu illi Ġwakkin u Anna għamlu, aħna ngħidula wegħda, għamlu kellmu l-mulej għalulu isma' mulej. Sinjur Alla, tatina tarbija u aħna natuwilek, nippreżentawilek fit-Tempju. ħatkun għalik, ħatkun għas-servizz tiegħek. Hekk ġara. Talbija twildet, semmewha Mirjam, hemm ħafna tifsiriet xi fisser l-isem Mirjam. Is-sabiħa, il-marar, mirar, ħatkun tifla ta' dwejjaq dejjem. Meta kellha 3 snin, Anna omma Fatmita ma baqgħetx traddaħħa 3 snin u ħadita fit-Tempju biex tippreżenta biex toffrija lill-mulej. U ħallita hemm. Kien hemm post fit-Tempju fejn ċertu xebbiet li ġejjin mit-tribù mir-razza ta' Levi joqogħdu fit-Tempju. U hemmhekk fit-Tempju kif ġaqettilkom kien il-post fejn il-Lut għalihom hemmhekk kien li Alla niżel jammar fosthom permezz ta' sħaba meta Salamon ikkonsagra t-Tempju. U allura hemmhekk kienu jmorru u f'Tempju wieħed kien hemm ta' Ġerusalemm biss
għalhekk kienu jmorru hemm. U għalhekk fadal illu għadhom jmorru fejn il-ħajt, għax ngħidu xi jmorru jagħmlu fejn il-ħajt, ħejdek hemmhekk il-ħajt għalihom ifakkarhom fl-aħħar biċċa li kien fadal mit-Tempju meta waqqgħu ir-Rumani fis-sena 70. Din hija kollha storja. U ħallewha hemm titlob tagħmel ix-xogħol fost l-oħrajn dawn ix-xebbiet verġini, fost ix-xogħol li kienu jagħmlu kienu jinżġu waħda fis-sena il-purtira kbira, dik il-purtira li aħna niftakru mill-Vanġelu fil-mewt ta' Ġesu x'għamlet? Iċċartet minn fuq s'isfel. Kienu jinżġu dawn il-verġni għax kull sena kienu jbidlu waħda, kien fi 4 kuluri il-purtira. U kemm kienu jdumu hemm? Sakemm isiru xebbiet 14-15 sena u minn hemmhekk ħarġet Marija għarusa ta' Ġuseppi. Ġifieri nikkalkulaw li danet minn 3 snin sa 15 sena, kważi 12 sena fit-Tempju. Fit-Tempju. Din hija t-tifsira materjali tal-preżentazzjoni ta' din li l-qudiem kellha tkun diġà kienet mimlija bil-grazzja, dawn l-affarijiet ħadd ma kien jafu m'għadu ta' it-tagħlim, it-teoloġija, l-iżvilupp wara ħareġ fejn kien jafu din ix-xebba minnej. Tifla, bħat tfajliet l-oħra, xejn differenti, xejn, laqas xejn. Mela dak huwa l-ewwel mument, l-ewwel step storiku, l-istorja. Ġwakkin u Anna jieħdu t-tifla tagħhom, ħadu wkoll xi affarijiet xi ħallu fit-Tempju, forsi ħadu l-imbejt, forsi ħadu x-xejr, forsi ħadu ż-żejt bħala ringrazzjament lil Alla. Forsi ħadu xi annimal ukoll żejt. U ħallu hemm flimkien ma' bintom Marija. Din hija l-parti tal-istorja. Issa, il-parti spirituali. Il-Vanġelu, issa. Il-Vanġelu jgħidilna darba qalulu Ġesu huwa ommok u ħudek ejja, ommok. Saħħutu Ġesu ma kellux ħutu. Imma l-kuġini u anki sekondu kuġini billi kienu jgħixu fl-imkien kienu jisuhom kollha aħwa. U Ġesu għallhom Ġesu fetaħ, għallhom ommi minni, ħuti min huma. Ommi naturali Marija di, iva. Imma ħuti huma dawk, is-sara Ġesu kemm se jiftaħ. Min jagħmel it-tagħlim ir-rieda ta' missieri. Dak huwa ommi, dak huwa ħija, dak huwa l-qarib tiegħi ta' ġewwa. Għax qegħdin jobdu l-liġi tiegħi, qegħdin jobdu l-kmandamenti, qegħdin jobdu r-rieda l-ħtejri Alla. U din hija t-tagħlima li rridu nieħdu magħna llum bil-festa tal-preżentazzjoni ta' Marija fit-Tempju li l-Griegi Ortodossi sa mill-sena 400 ġa kienu jiċċelebraw din il-festa, diġà kienu jiċċelebrawha. Ejjew għalhekk nitolbu l-Madonna biex quddiem l-għażla li tiġina qudiemna nagħmlu dejjem ir-rieda ta' Alla. Inqumu bil-wifqa. Ejjew nresqu t-talb tagħna lil Mulej din il-festa ta' Marija sabiex il-Knisja turi dejjem ir-rieda tiegħek fit-tagħlim nitolbu. Għamel Mulej li ommok u omna Marija tkun għalina mera ta' tiba u safa fil-qadi ta' dmirijietna nitolbu. Nitolbu għal-morda u dawk li jduru bihom biex għat-talb ta' Marija jitfarġu mit-lem tagħhom nitolbu.
nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju dawk li għalihom qegħdin noffu din il-qudiesa sabiex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Walla ħalliq tas-sema u tal-art nirresqulek dan it-talbit tagħna permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li l-fidili tiegħek qegħdin jagħmlulek fil-preżentazzjoni tal-Verġni Mqaddsa Marija biex permezz tagħhom noġbuk bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm int tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma li iżjed illum fit-tifkira tal-preżentazzjoni tal-Verġni Mqaddsa Marija. Aħna nfakru l-kobor tiegħek bl-istess sinnu ta' raddi l-ħajr li għamlitlek ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuqha il-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni Ġesu Kristu. Beħtajja tal-anġli ferħana jfaħruk u ntennulek bla qeda qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti. Osanna fil-ola tas-smewwiet fisem il-mulej, osanna fil-ola. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħaj qasam ta' id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara li l-aħħar kalċi reġa raddi l-ħaj ta' id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk
U meċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fqutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Kelinu u Ġorġja. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Bħalma naħfru l-minu la ddaħħalniex fit-tiġrib. Ħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Dannu Ġesu l-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja u tagħna, jien aħna dalodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Iżda għejt kelma waħda.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu tqarbilna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni fiċ-ċekontana nitolbu biex aħna u ċelebrajna it-tifkira tal-preżentazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija Umm Alla ikun jistħoq ilna għal dejjem il-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Qabel immorru nselmu l-Marija bi-tliet Ave Marijiet. Slim għalik Marija, bi-grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi-grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi-grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Ta' Pinu